Ma jaqtaw xejn il-batti bekki bejn iż-żewġ kandidati fit-tellieqa għall-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Mumenti qabel ma ndirizza lil ġurnalisti f'konferenza tal-aħbarijiet, Said kiteb fuq Facebook li nies qrib l-avversarju tiegħu Adrian Delija għalulu biex jieqaf mit-tellieqa għall-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u jara x'kariga jrid fih dan l-istess partit. Iżda fil-waqt li sostna li qatt ma jħares lejn il-karigi, il-kandidat għall-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista qal li m'għandux ħsieb jirtira il-kandidatura tiegħu. Jien qatt ma ħarist lejn il-karigi. F'konferenza tal-aħbarijiet 3 sigħat wara Delija giddeb lil Said. Assolutament m'għamilt ebda talba lil ħadd biex japproċċa il-Dr. Said biex inġelu jirtira. Said nota li appell simili għamilulu Frank Portelli li ħeġġu jkun viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. F'dan il-kuntest, Said qal li għalkemm Adrian Delija u l-partitarji tiegħu bdew jiċċelebraw l-elezzjoni għadu ma rebaħiex. Da fil-waqt li sostna li għandu l-obbligu jiġġieled għal kull vot u tefa' Botta kif għal kontrarju tal-avversarju tiegħu huwa ippubblika dak mitlub minnu. Ma kelli l-ebda diffikultà li nippubblika wkoll ir-returns tal-income tax tiegħi u tal-familja tiegħi u tal-mara. Sfortunatament mhux il-kandidati kollha għamlu dan. Minna l-oħra, Delija sa issa ħarab mill-li għamel dan, bħalma ħarab mill-mistoqsija ta' meta se jpubblikom, jekk hux qabel jew wara l-elezzjoni. M'hemm xi affarijiet ta' barra mid-dinja, proprjetà li tiġa semmejta, dejn li tiġa semmejtu, returns tat-taxxa li parti minnha tiġa naħseb ħarġet pubblikament għax assegwejta jien. Biex hekk ġimgħa u nofs qabel ma t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista jmorru fuq il-fosos biex jivvutaw għal kap ġdid, komplew jissoktaw l-intriċċi u l-manuvri bejn iż-żewġ kandidati li qed jaspiraw li jieħdu taħt idejhom it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista.